jekk li ben jeħliskom tkunu ta' bilħaq ħielsa. F'Ħatt il-Palm nisimgħu dwar ir-rakkont tal-Passjoni ta' Ġesu, kif ukoll id-daħla tiegħu f'Ġerusalemm waqt il-purċissjoni bil-frejej li ssir qabel ma nibdew il-Qudiesa. Fl-antik, il-frejej tal-palm kienu simbolu ta' rebħa. Fit-Testament il-Qadim insibu li l-palm kien jintuża f'okkażjonijiet ta' festi, ferħ u vittorja. Infatti, s-slaten kienu jiġu mill-qwajn bi frejej tal-palm mifruxin qudiemhom. U fil-kultura Griega antika, l-atleti rebbieħa tal-Olimpjadi kienu jiġu premjati bil-frejej tal-palm, minn barra li jingħataw ukoll il-kuruna bil-weraq tar-rant jew taż-żebbuġ. Interessanti li fl-arti medjevali l-martri kienu jpinġuhom bil-frejej tal-palm f'idejhom għaliex huma simbolu tar-rebħa tal-ispirtu fuq il-ġisem, tat-tajjeb fuq il-ħażin. Is-siġra tal-palm hija wkoll ikkunsidrata bħala siġra tal-ħajja għaliex tiflaħ tikber f'kundizzjonijiet ħorox u tipprovdi kważi dak kollu li għandek bżonn biex tgħix fi klimi tropiċi bħal ikel, xorb, kenn, ħwejjeġ u iktar. Però x'inhi r-rabta mal-purċissjoni f'Ġerusalemm? Ġesu jiġi milquh bħala re, iżda wkoll bħala martri qabel isalva d-dinja mid-dunub permezz tal-mewt tiegħu fuq is-salib. Huwa proprju minħabba l-passjoni tiegħu li s-salib isir is-siġra tal-ħajja li tina t-tama li ngħixu għal dejjem. Il-palm ifakkarna fil-ħelsien li Ġesu qed jistedinna ngħixu għaliex fl-imħabba bla kundizzjoni jieħu d-nubiet kollha tiegħi u tiegħek li għamilna fil-passat, li qed nagħmlu fil-preżent u li qed nagħmlu fil-futur u jgħaddi mill-mewt tal-ħajja. B'din ir-rebħa assoluta għandna tama li nkunu salvati u nidħlu f'eternità miegħu. Kif nista' nagħmel post ikbar għal Ġesu ħalli nħallih jaħdem fija u nsir iktar bħalu? Matul il-ġurnata nagħmel sforz biżżejjed biex inqarreb ħajti lejn dik tal-martri u ma ninġarx mal-kurrent. Kemm qed nibbaża l-valuri tiegħi fuq Ġesu?